B'referenza l-istqarrija maħruġa aktar kmin illum mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija, il-Ministeru għall-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma qal li t-tabella ta' prezzijiet li ppubblikat l-Oppożizzjoni ma tinkludix fiha is-snin 2012 u 2013. Dawn huma l-istess snin li fihom il-prezzijiet tal-fjuwil u tal-gass taħt Gvern Nazzjonalista żdiedu xahar b'xahar għal prezzijiet ferm aktar minn dawk tal-lum. Fir-realtà l-ipokrezija ġejja mill-Oppożizzjoni għaliex qed tipprova taħbi informazzjoni magħrufa u tqabbel biss fejn jaqblilha. Taħt il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, fis-snin li ma jidhrux fl-istqarrija pubblikata mill-Partit Nazzjonalista fil-maġġoranza tax-xhur, il-prezzijiet tal-fjuwil u tal-gass kienu dejjem ogħla. Saħansitra kien hemm xhur fejn il-prezz tal-petrol unleaded laħħaq l-€54 waqt li llum dan naqas għal €44. Il-prezz tad-diesel bil-mod kif kien jinxtara mill-Gvern Nazzjonalista kien laħaq l-€40 meta llum dan huwa €36. L-ola prezz tal-gass kien dak taħt Gvern Nazzjonalista f'Diċembru tal-2012 meta laħaq l-€20.60. Illum il-prezz huwa ferm irħas minn dan. L-istqarrija komplet tgħid li dan kollu juri kemm l-Oppożizzjoni qed tkun ipokrita billi tipprova ddawwar l-isforzi li qed isiru biex ikunu stabbilizzati l-prezzijiet għal xi ħaġa negattiva billi tqabbel biss fejn jaqblilha. Al kontrarju, dan il-Gvern mill-ewwel beda jaħdem biex minn Ottubru li għadda ikollna stabilità fil-prezzijiet. Dan joffri serħan il-moħħ lill-ekonomija u lill-familji li issa m'għandhomx għalfejn jinkwetaw b'kemm se jiżdied il-prezz kull xahar kif kien jiġri taħt Gvern Nazzjonalista. L-istqarrija konkludiet tgħid li l-Gvern qed jippubblika roħs taħt dan il-Gvern u l-istabbiltà li ridet taħbi l-Oppożizzjoni immexxija minn Simon Busuttil.